One News kompla jirċievi diversi ilmenti minn persuni rigward problemi fl-isptar Mater Dei. Persuni fl-aħħar sigħat tkellmet ma' dal-istazzjon spjegat kif omma li hija anzjana avvanzata fl-età tħallit fil-kurutur tal-emerġenza għal numru twil ta' ħin. F'daqqa waħda marri l-għannif. U ħadnija xi nofs il-lej. U insomma bdew jagħmlu il-mask, għamlu l-maskla u ħallewha fl-emerġenza fil-passaġġ għax għadhom ma sabu l-sodda. Ġifri la minn nofs il-lej, sissa għadhom m'għandhom sodda. Jistgħu jidu jarawa 97 sena is-sekk tmut, it-torta min. Fejħa jedwa, ila fil-passaġġ minn nofs il-lej di. Memx għadhom ma sabulix il-kamra x'm'għandhom sodot. Persuna oħra qalet l-appuntamenti li kellha ġi pospost b'6 xhur waqt li familjari tagħha wkoll tħallew sigħat sħaħ jistennew fl-emerġenza. Kelli appuntament biex imur id-dental clinic l-isptar Mater Dei fil-11/4/2012. Issa llum nirċivi karta u tawni l-appuntament ġdejt fi 25/10/2012. Issa l-bira kombinazzjoni kelli tal-familja. Kienu l-emerġenza marru wara 8. Fl-10 ta' falgħodu ħarġu minn hemm. Fil-jiem li għaddew il-Ministru Joe Cassar innifsu iddeskriva sitwazzjoni fl-emerġenza bħala pjaga.